Min hawn u ftit ieħor jibda xarabank speċjali dwar Ġesu Kristu. Jien u l-kru ta' xarabank ġejna Ġerusalemm, il-post fejn jingħad li Ġesu għex l-aħħar ġranet ta' ħajtu, fejn qatgħu ilu għall-mewt, fejn qala iswat, it-triq li mexa bis-salib, fejn salbuh u l-post fejn jingħad li qamm il-mewt. Se jkollna storiku jispjega x'kienet jiġri f'dawn it-toroq dakinhar tal-passjoni ta' Ġesu. It-tabib jispjega x'kienet jiġrilu l-ġisem ta' Ġesu waqt il-passjoni. Il-psikologa li tipprova tifhem x'kien għaddej minn moħħ Ġesu. L-ateu li assolutament ma jemmix. L-arċisqof, l-atturi li ħadmuha ta' Ġesu, ta' Ġuda. U se nistaqsu, illi żar illi hemm Turin, huwa verament illi żar illi kebbu l-Ġesu fih wara li niżluh mis-salib? Iwieġeb l-espert forensiku. Ukoll, jista' jkun li Ġesu kien miżżewweġ lil Madalena forsi, jista' jkun li kellu tfal u jekk iva tbiddel xi ħaġa minn dak li nemmnu. Da kollu ħafna aktar il-lejla f'Xarabank. L-Iżrael għadu sallum mifni b'konflitti kbar li jmorru lura eluf ta' snin u anke fi żmien Ġesu kien hawn ħafna konflitti, ftit differenti. Fi żmien Ġesu il-Lud kienu ilhom jgħixu fuq din l-art għal ħafna snin. Il-mexxejja reliġjużi kienu wkoll il-mexxejja tal-pajjiż għaliex ir-reliġjon kienet l-aktar ħaġa importanti. U kellhom Alla wieħed biss li miegħu bih kienu jagħmlu kollox. Imma fl-istess żmien l-Imperu Ruman kienet jikber u kienet jaħkem ħafna pajjiżi. Fosthom Malta u dan il-pajjiż. U kif għamlu f'Malta, ir-Rumani daħlu hawnhekk u bdew jigvernaw. Il-problema kienet li r-Rumani kellhom lifestyle differenti. Kienu pagani, kienu jgħixu b'mod differenti, kellhom ħafna aktar allat u din ħaġa li l-Lut kienet tiskandalizzhom ma kinux jifilħuha. U allura l-ħafna snin il-Lut emnu illi l-mulej kien se jibatilhom Messija, raġel, gwerrier, illi jiġġieled kontra r-Rumani, jirbħilhom u jeħles lil-Lut darba l-dejjem mir-Rumani. U di ma ġabuwix mill-arja biex niftehmu għaliex il-profeti kienu ilhom ħafna jgħidulhom li jrid jiġi dan il-Messija, u allura kienu dejjem il-ħin kollu jistennewh. Fl-istess żmien, f'raħal ftit il-bot minn hawnhekk jismu Nażaret, hemm raġel li għandu 30 sena, jismu Jexwa, Ġesu. Jaħdem bħala mastru daxxa ma' missieru u ma jafu ħadd ħlief in-nies tar-raħal tiegħu. U dan ir-raġel jibda jinduna li hu il-Messija, hu il-mibgħut ta' Alla. Imma mhux il-Messija li qed jistennew il-Lut, mhux il-Messija li jridu l-Lut u jaf li mhux se joġobhom. Għal-Lut Ġesu kien jidher bħala bniedem perikolus. Perikolus li kien se jċaqlaq ilhom is-sisin sodi li kienu fuqhom min kienet imexxi. Għarredu jeħilsu minnu. Għal-Romani kien fanatiku ieħor bħall-oħrajn. Ir-Rumani ma kellux ilhom daqshekk hemm, jiġifieri, daw kienu ġew ġodda, ġew, ħadu l-pajjiż taħt idejhom, nies li jagħmlu ħafna allat, u daw għandhom Alla wieħed. Immaġina xi skandlu da bħal meta llum x'ħadd qal li rridu neħħu l-slalem mill-xismu għamet ferment. Alla wara ħafna nies ma jmorrux knisja ma xorta, jridu s-salib hemm għax hekk drajna. Allora wara tkun lek eluf ta' snin inti temmen f'Alla wieħed, ġew daw ir-Rumani, ġew b'ħafna allat. Dew jgħidulek x'tagħmel u x'ma tagħmilx. Fejn tista' tmur ma tagħmilx. Kellek ferment sħiħ ġie. Għax huma kienu qed jistennew mhux Messija spiritwali, imma Messija biex jeħlishom mir-Rumani. Dik kienet l-idea. Nafu li anke Barabba għalihom pereżempju Barabba kien qisu l-Messija. Kienu qed jistennew li jeħlishom. Kien hemm kampanja qawwija biex Iżrael jeħles mit-tirannija pagana Rumana, ma fl-istess kien hemm establishment li kien kompromess b'mod qawwi mar-Rumani stess. Kristu qatel għaliex għax kienet konfoffa bejn l-elit, bejn klassi ta' fuq, bejn in-nies fil-gvern biex ngħidu hekk li kien hemm Ruma dak iż-żmien. Sewwa li dak kien skomdu. Dak kien qed jgħidlhom il-verità, dak kien qed iniggizhom, dak kien qed jgħid qed jgħidhom bran bajda. Infatti tawh is-sentenza tal-mewt bl-iktar mod aħrax u kellhom din ir-reaction lej ħafna minnhom, speċjalment il-kapijiet, jista' jkun li beda jiġbed nies lejh u jista' jkun kien hemm element ta' ira wkoll minn nies lejh. Fil-sitwazzjoni politika li kienet jgħix fiha, naħseb seta' jissoponi li seta' il-kundanna tiġi fuqu. Hemm film minnhom partikolari saħan titerġiblek il-Ġuda jitkellem maż-Żeloti biex jagħmlu rewwixta, mbagħad imur ikellem il-Ġesu jgħidlu isma' aħna għandna nies lesti. Mbagħad Ġesu jgħidlu isma' mhux dak il-mixja tiegħi bażikament. Ġuda kienu żomm l-account. Nafu l-account insellhom x'inhu ma sewwa. Dak kien bidem intelligenti.
U jina naħseb ta' dak it-tip ingħaqad ma' dal-grupp. Għax bħal ħafna lut oħra ta' dak iż-żmien, rrid il-ħelsien mill-Rumani. Naħseb Ġuda għama wara 30 biċċa tal-fidda u naħseb li naraw ħafna fil-ħajja tagħna illi il-vulnerabilità tagħna bħala bnedmin illi namu wara dak li le u wara dak li ju sabiħ. Issa jista' jkun li da. Inna ħassu tradut. Dal-paroli kollha da. Inna ħassu tradut u għal insomma da bużu jasal imkien. Dan ġbin paroli u bażikament ġifieri da telef kull interess. Ovvjament, dawk tal-gvern, biex ngħidu hekk, qalu isma' hemm wieħed minnhom dak il-lider ma tantx għadu x'ismu, jent issib the weak spot in your enemy u tattakka hemm. Tistudjah sewwa Ġuda, għaliex Ġuda la bolilu wkoll il-Ġuda. Ngħidlu veru persuna miskina jien. Għaliex għat-twemmin tiegħu għal dak li kien jemmen fih ukoll sofra u bata. Imma dan huwa dak il-makak li ra kif jagħmel u jagħmel business, isu kontrattur ta' żmienna li qed jipprova jpartat biċ-ċart, jew inkella forsi kien dak il-miskin li ġabuh daru mal-ħajt ma kellux għażl oħra. Jekk xi ħadd jgħiddek bil-familja li ħamillek xi ħaġa, tasal titradixxi lil boss tax-xogħol eżempju, tasal tagħmilha min jaf. Tkun fi-situazzjoni tiegħu, mhux faċli. Daqlus ma kien tuk 3 biċċa, ma kienx ħażina 3 biċċa fidda daw xtrawalqa. Da ta' kontratti ta' biċċart, sawa, da kien diġà jagħtek għax da he didn't deliver, għax bażikament għalih Kristu he didn't deliver. Ġuda kien wieħed mill-mażolin. Anka n-nies viċin tiegħek jistgħu jitraduk jiena nifhimha personali mbagħad minn kif l-istorja. Ma l-ironija li Ġuda għadu t-timbrazza l-lum traditur dan. Dan huwa l-post fejn Ġuda bies u biħ lil Ġesu. Dan huwa l-ġnien tal-Ġetsemani li għadu jidher kważi eżatt kif kien 2000 sena ilu. L-istudjużi jemnu li xi siġar f'dan il-ġnien għandhom 2000 sena. Dak ifisser li jekk din hija vera dawn is-siġar raw lil Ġesu wara l-aħħar ċena jiġijaw, jieqaf ma' waħda minnhom, jitlob u bil-biża' kbir li kellu fuqu jaraq l-araq tad-dem. Il-tabib Dr. Reda Battista jispjega li l-araq tad-dem hija kundizzjoni li fil-mediċina tista' tispjega. Hija possibbli, hija l-ewwel ħaġa hija kondizzjoni medika. Mhux kull min iħossu stressjat ħajġrilu hekk. Il-maġġoranza kbira tan-nies ma jiġrilhomx hekk, jiġifieri ma jkollhomx araq tad-dem, iżda inti trid tkun genetically susceptible li meta inti teċita ruħek tista' tereq l-araq tad-dem. U l-probabbilta huwa li Sidna Ġesu Kristu kellu din il-genetic predisposition. Fil-capillaries fl-arterji ċkejknin hemm mekkaniżmu li dan jipprojbixxi milli id-dem jgħaddi minn bejn il-capillaries il-barra. F'dil kundizzjoni taħt daw iċ-ċirkostanzi dawn il-pazjenti ma jirnexxilhomx. Allora meta jiġri hekk f'dawn il-pazjenti barra li joħroġ l-araq, peress li hemm din il-viċinanza tal-sweat glands mal-capillaries, jirnexxielu jgħaddi d-dem għal ġol sweat glands, allura meta jerqu araq tad-dem. Imma allura dan x'in kien jgħid hawnhekk, daqshekk kien beża jaf eżatt minn xi se jgħaddi. Ma setax telaq ħarab u franka. Ma setax jeħles lill-umanità mid-dnub jekk hu ma ġox fuqu l-effett ta' dnub. Ma setax jeħles lill-umanità mill-mewt jekk ma jgħaddix mill-mewt. Ma setax ġifieri salvana bir-remote control. Imma tabba bid-dnubiet tagħna, tabba bil-mart tagħna u bekk seta' jaħlisna tassew. Il-fatt li kien jaf minn xi ħajgħaddi naħseb kellha kemm affarijiet pożittivi u anke negattivi, fis-sens li inti meta tkun taf ħatgħaddi minn xi ħaġa diffiċli tista' tipprepara iktar mentalment. Però meta tkun xi ħaġa mbagħad kera u diffiċli bħal dik ħattaqlek
li l-missier jgħidlu jekk jista' jkun jgħaddi minni dan il-kalċi. Ma kienitx l-għażla tiegħu. L-għażla tiegħu imma kienet li jobdi r-rieda tal-missier. U ħass id-batija bħal kull bniedem ieħor normali. Darba minnhom sa talbu jekk tista' biegħat minni dan il-kalċi ta' mrar. Però naħseb naraw ukoll il-Ġesu għaddej mill-proċess uman kif bniedem jgħaddi meta jkun jaf li ħajaddi minn xi ħaġa. Jiġifieri l-ewwel istint ikun li inti jsek tipprova tevita l-ħaġa u dik rajna l-Ġesu meta mar jitlob fil-ġnien rajnih jipprova ma jgħaddix minna. Imma Ġesu kellu jgħaddi minna. Wara li arrestaw f'dak il-ġnien u kif ngħidu bil-Malti ġrew bih minn għand Kajfa għand Pilatu, ġabu hawnhekk. Hawnhekk kien il-post fejn Pilatu kien jaqta' sentenzi. Il-tradizzjoni jekk tgħid li dan kien il-post fejn qegħdin hawnhekk. U hawnhekk kif jaf kulħadd Pilatu qataħilu għas-swat, u mbagħad wara swat qataħilu għal-mewt. Klawdja Prokula l-mara ta' Pilatu qabżet għal Ġesu. L-unika waħda fil-passjoni li qabżet għalih. Li anki l-istess nies li ġimgħa qabel daħlu trionfanti bih. Ridu l-Barabba mbagħad floku. U isu bej biex jikkuntenta l-mara nara Pilatu taħ is-swat. Imma mbagħad huma baqgħu jippersistu li jridu imsallab. Pilatu kien maqbut f'żewġ xewqat fih innifsu, waħda illi jeħles lil Ġesu u l-oħra li jikkuntenta n-nies. Fl-aħħar mill-aħħar rajnieh illi jikkuntenta n-nies u hemmhekk naħseb li Pilatu tradixxa lilu nnifsu u dak li kien jemmen fih fil-verità. Fil-fatt għalhekk jgħidulek Pilatu ħasel idejh, għallhom jiena m'għandix naqsam ma' dan id-demm innoċenti. Għax huma kienu jafu li kienet xi ħaġa fuq spiritwalità. Kristu kienet jitkellem fuq spiritualità. Meta saqsih Pilatu u qallu inti sultan, qallu jiena s-saltna tiegħi mhux fuq l-art, hija fis-sema. Issa għalih Pilatu dik ma kienx jimpurtah minnha, Pilatu kien jimpurtah kemm għandu soldati u li jżomm il-kmand. Pilatu nafux kien. Ma Pilatu eżista. Pilatu kienu neħħewh mill-Ġudea għax jipprotestaw is-Samaritani għax kien aħrax. Tneħħa da. Il-vidma kien jintrabat ma' kolonna, bidejh ħafna drabi fuq rasu u jitnezza u jissawwat minn fuq l-isfel. Ġieli wkoll kien jissawwat ukoll minn quddiem. Iżda ħafna drabi kienu jsawtu fuq id-dar għax meta ssawwat minn quddiem il-probabilità li jmutlek tikber. Is-swat kien isir b'tip ta' bastun, mbagħad ikollu truf tal-ġild u matruf tal-ġild kien ikun hemm blalen ta' ċomp mwaħlim magħhom, matruf kol 2 għal 3 blalen ta' ċomp, u mbagħad fit-tarfnet kienu jwaħlu wkoll għadam tan-naċ imkisser. U r-raġuni huwa li meta inti tagħti id-daqqa tkun qed l-ewwel tolqod bil-blalen ta' ċomp fuq il-ġilda, jiġifieri tkun qed benġel, u mbagħad għandek it-truf bil-daw bl-adam tal-annimali li iservu isom kull para jew ħokk, allura malli jagħti u mbagħad jerġa' laħħa lura, allura ikun qed ibenġel dik tidħol mbagħad ukoll fil-ġilda jew fil-laħam u meta jiġbed lura ikun qed litteralment qed iċarat il-ġilda u mbagħad iktar ma ssawwat jiġi l-laħam. Bekk għatlek kienu l-iktar jagħmluh fuq id-dar għas-saqaj għax jekk inti tagħmlu minn quddiem tista' tispiċċa bl-internal organs bl-imsarem barra. Jiena semmejtlek il-Passion of the Christ, il-film, ma nerġax mur nara. Żgur li le, għax tant kont weġġajt, tant kont bkejt u dispjaċini. U tant inħadeb b'mod reali illi tajt imma d-batija kollha. Għaliex għamilha. Mux bil-forza għax veru għax ħabb il-ħattijħor. Passion of the Christ li kellu, il-violenza kena daqxaj qawwija. U aħna għadna, ifimni, dan huwa dejjem kif ipritkajtu, għas-sessera katolika, dejjem kif ipritkajtu kemm bata l-bambin, ġifri ma nistax narawhom, ngħiduhom biss. Però swat kien wieħed mill-kastigi komuni ħafna, kien komuni ħafna iktar mit-tislib. Ġifieri għax is-swat għal-pieni inqas ħoroġ bniedem ma jkunx ikkundanna tal-mewt. Jekk inti m'intix
ta' fiżjonomija b'saħħtek ħafna, taf li b'konsegwenza ta' dak is-swat tmut. Jiġifieri di ma kienx hemm xi regola li għax ituk 39 daqqa inti ma tmutx. Di kollha jingħad li ġrata hawnhekk. Illum hawn knisja imma ħafna nies jemmnu li dan kien il-post fejn hawnhekk fin-nofs kien hawn il-kolonna li magħha ntraba Ġesu u magħha ġie flaġellat. Tibda timmaġina li l-kolonna pereżempju tkun x'imkien hawnhekk fin-nofs u mad-dawra kollha jkun kollu soldati hekk. Min jaf x'rada l-post. Diffiċli timmaġina minn xi xadda. Tista' timmaġina, diffiċli tħoss minn xi xadda, impossibbli nista' ngħid. Però tibdlek, għax inti tinduna li dal-bniedem għadda minn dan kollu għala dak is-swat kollha, dik id-dbatija kollha, dak l-uġieħ kollu. U inti b'xi mod twasslu minn fuq il-palk. Dan kif jista' jkun? Bażikament jiena kont insum l-ewwel 4 ma nieħu xejn, u mbagħad nikol ikla waħda, il-mara kienet tkun il-ħabiba tiegħi, jiena kont inħoss li irrid jekk Kristu għamel 40 jum fid-deżert ibati, irrid inħoss naqra minn tiegħu. Bekk kont indaħħal is-swat fil-plej, is-swat ma tistax tirrextaħ, titħossu. Is-swat meta inti tara xi ħadd għala daqqa dak kollu acting. Meta taqla daqqa qas titkellem. Laqqas nifs ma tiegħu, in-nifs jeħel. Kont nagħmel ġimgħa u nofs noqgħod wiċċi l-isfel wara l-ġimgħa kbira. Kont nieħdu vera, ma kontx naqbel mal-argużini dawk li kienu jsawtuni illi jagħtu xi daqqa fuq is-salib u mhux fuq dari. Ma kontx nistalija. Rrid li nidħol fil-parti. Tant kont ninsisti u nesiġi li s-swat isir vera bil-nerfaw li kienu jtuni li rridu ngħidu dak kien ikun reksin forma ta' ġilda mhux ġilda ifaqqa ħafna u jimmarka imma forsi ma jweġġax ħafna, tifhimni, iweġġa għax l-għada li tarġa' tagħmilha t-tieni darba għal darek taf kif ikun. U nistqar li kien hemm momenti waqt is-swat li kont ngħid f'qalbi. Ma jaqfux ftit. Ġieli meqgħet isawwatni jarsaq lejn widnej jagħmilli għax jinduna b'lajta li lajta ta' weġa. U ġieli jagħmilli pereżempju ħantik inqas, nagħmillu liha tini kif suppost. Issa forsi hawn xi wħud jagħmlu sagrifiċċju ġorruk tajjen. Dak isu parti mis-sagrifiċċju tiegħi. Irid ikun hemm daqsxejn swat biex inti anke meta tinterpreta l-parti ta' Ġesu idaħlek naqa' fil-karattru. Swat kont noħodhom, darba minnhom konna qed nagħmluha f'97 konna qed nagħmluha raħa ġdid u nidħol backstage kombinazzjoni u nsib il-frosta konna nagħmluha bir-reksin u fit-tarf tar-reksin għamlu qiegħdi. Min għamilha b'ċajta ġifieri, imma tweġġa' reksin bloqda fit-tarf. Iwa, kultant tisma' pereżempju meta jkunu jisawtu, ittieħ xiktar, dan mhumiex affarijiet ta' veru, ittieħ xiktar. Ġifieri tħossa li qegħdin jitlu fiha. Illum nismaħa dejjem minn ġunniż. Nismaħa dejjem. U nismaħa tajat il-ħija, għax ħija jsawatni. U nismaħa tajatlu. Jiġifieri. Joseph ittieħ xiktar minn ġunniż. Imma jien ngħidlu li ngħid jien, jekk qed ngħidlek ibqgħu tini. Il-mami tiġi tara, però meta tibda l-passjoni il-mami toħroġ il-barra dejjem ma jirnexxilix tara. Is-swat hija l-iktar xena li toġobni minn dejjem. Imma tkun tridhom dawk iż-żewġ daqqiet biex tagħmilha realistika, imma id-daqqiet tħosshom. Mhux dejjem, imma jkun hemm dawk l-erba' daqqiet li tħosshom sew. F'daw ix-xeni li kont nagħmel kull kwarta, jisimha 7 darbiet, għamilna l-kundanna li fiha kien hemm miswad 39 daqqa kull darba, ġifier immaġina. Tagħmel plejta ta' kwarta, tħut li taw 39 daqqa toħroġ, jinbidlu n-nies terġa' tidħol terġa' tieħu li taw u lajt 640 daqqa mill-ħamis il-ġimgħa, mill-ħamis fil-għaxija sal-ġimgħa fil-ħodu. Nkun qed iweġġa', però
fl-istess ħin inkun naf li qed noħroġ il-karattru. Fil-fatt kien hemm snin fejn weġġajt sew. Fej anke ġifieri darba mort il-klinik, x'kelli dari kollu b'sitsem bid-dem. Jiena il-sena l-oħra niftakar għamil ġimgħa għamil ġimgħa b'dari jaħraqni d-deni. Il-tifel kien ħasilli dari ju. U għalli għandek ħafna lines li kienu b'sitsem. U damu 10 tiem ġimagħtejn biex niżlu. Bħala attur ma nemminx li għandek taddi mid-batija kollha li għadda minna Ġesu li hija impossibbli wara kollox biex inti rnexxielek tinterpreta l-parti eżatt. Biex tkun attur tajjeb, anzi, trid turi li inti dak il-karattru mingħajr ma tkun esperjenzajtu sa ċertu punt daqitu ma finti u kollha effetti u make-up, jiġifieri m'hemmx. U ma naqbilx ma' bniedem li jistawad veru biex għadix naħseb illi laqas Kristu ma jritek, taf kif, jiġifieri nemmen illi attur għandu jikkonvinċi anki jekk ikun qed jirreġta. Forsi ma tinterpretaħx bl-istess dedikazzjoni, però tista' ma tkunx nisrani, tkun attur u tinterpreta l-parti ta' Kristu at the end of the day bħal kwalunkwe karattru. Jekk jiġi xi ħadd jgħidli biex nagħmel parti ta' xi profeta f'reliġjon ieħor, kusta nirrifjuta, taf kif. Kull ħaġa li ssir on stage għandha tkun fake, fis-sens li hija reenactment. Jien daw il-Kristijiet li jgħidu jissawtu vera, jissalbu vera għalija bir-rispett kollu lejk, ma naqbel miegħek xejn. Reenactment għandu jkun dak kollu li qed tara on stage irid ikun fake, anke swat, anke daqqit ta' ħarta. Jiena nemmen li Alla għal min jemmen li Kristu Alla u anke min ma jemminx, tak ġismek li huwa aħna nemmnu tempju tal-Ispiritu Santu biex tagħmel il-ġid u tgħin bih mhux biex toqgħod issalbu u ssawtu. Dan huwa l-post eżatt minn fejn jingħad li Ġesu qabbewh bis-salib. Meta ngħidu tabba bis-salib mingħand Pilatus għal Kalvarju, fuq dan il-post eżatt qed nitkellmu fuq din it-triq. Imma dik meta niġu lura. Meta niġu lura wkoll se nitkellmu mal-espert forensiku biex nippruvaw niskopru jekk il-liżar li hemm Turin li fuq hemm immarkat il-ġisem ta' bniedem mejjed u wiex il-liżar li kebbu lil Ġesu fih wara li miet. Ukoll se nistaqsu lill-Arċisqof, jista' jkun li Ġesu kien miżewweġ lil Madalena forsi u jista' jkun li kellu tfal? Imma qabel ma morru, Mario Micallef irrakkontalna din l-istorja dwar l-atturi li kienu jsawtuh fil-play. Interessanti Mark kienet illi kull sena daw l-argożin it-tnej kienu jinbidlu. Ma kienu iridu jerġgħu jagħmluha. Għax tant kienu jaqalaw voti mingħand l-udjenza. Speċjalment fil-Knisja tal-Karnu l-Belt li l-Kroċifissjoni konna ngħaddu minn nofs mill-korsija in-nies fuq żewġ naħat. Kien hemm min jaqbdilhom idhom, iqaf ja kattif kemm minn taħdar iqaf. Darba minnhom, waħda minnhom reali sal-handbag bellaħtlu dan, inza tieqaf qaltlu. Kieku kellek tgħix f'dawn it-toroq 2000 sena ilu, kont tara ħafna lut għaddejjin minn hawn, u ma kontx tara ħafna minnhom li huma single li mhumiex miżżewġin li m'għandhomx it-tfal, għax għall-lut ta' żmien Ġesu kienet ħaġa komuni ħafna li jkollok it-tfal. U li jkollok it-tfal kienet tfisser li Alla miegħek, hija grazzja minn Alla. U allura ħafna studjużi ma' żmien bdew jistaqsu din il-mistoqsija. Jista' jkun li Ġesu kien miżżewweġ? Jista' jkun li kellu tfal? Il-Vanġeli ma jgħidu xejn fuqha, dejjem iġibu lil Ġesu qrib ħafna 12 raġel, l-Apostli. Imma hemm mara waħda li għal-bidu kważi ma tissema xejn fil-Vanġeli, imma mbagħad aktar mi għaddi żmien fl-aħħar ġranet ta' Ġesu meta Ġesu kienet hawnhekk f'dawn it-toroq qiegħda miegħu dejjem, kważi kullimkien, sa taħt is-salib u tkun l-ewwel li ssibu mqajjem. Din il-mara kien jisimha Marija ta' Magdala. Ta' Magdala għax kienet tgħix f'Magdala, post ftit il-bot minn hawn magħruf ħafna għal ħut tajjeb li kienu jagħmlu. Marija ta' Magdala hija l-persuna li jgħidu li Ġesu neħħilha seba' xjatem minnha. Hemm min jgħid ukoll hija l-istess persuna li ħasslitlu saqajh biż-żejt imbagħad ixxuttathomlu b'xara. U hemm min jgħid li kienet dik il-prostituta li ġew biex ħaġruha u Ġesu ħafrilha. Min eżatt ma nafux, jekk għamlitx dawn it-tliet affarijiet ma nafux laqas. Li nafu żguru li Ġesu ta' post importanti ħafna fl-istorja tas-salvazzjoni. Jista' jkun allura li dawn kienu aktar minn ħbieb, jista' jkun li ma kienx biss dixxiplu, jista' jkun li kienu miżżewġin. U jekk u hekk, hemm xi ħaġa ħażina, tbiddel xi ħaġa minn dak li nemmnu. Marija ta' Magdala hija personaġġ importanti ħafna
fl-4 Vanġeli. Skont il-Vanġelu Ġesu ħareġ minna Sebastian, jiġifieri kienet persuna li kienet kompromessa ħafna mal-ħażin u fil-laqgħa tagħha ma' Ġesu sabet ħelsien spiritwali qawwi. Kienet waħda mid-dixxipli, x'ngħidlek saret dixxiplu Ġesu Kristu, li baqgħet miegħu taħt is-salib u kienet l-ewwel waħda li ratu imqajjem mill-imwiet. Hemm kitbiet li jgħidu li kien hemm relazzjoni bejn Kristu u Marija ta' Magdala, però mhux dejjem tista' toqgħod fuqhom, tista' tkun storja li ġiet imżewqa li nafu fi żgur li il-Madalena Marija ta' Magdala kienet dik il-mara li ħaslet saqaj Kristu biż-żejt u xxottathom b'xara. Sa dik kienet xi ħaġa li mhux għax kienet tħobb lilu personali, kienet xi ħaġa li kienet issir. Aħna rridu noqogħdu attenti li ma niġġudikawx dak li naraw u naqraw fil-kodba fl-iskrittura bil-mentalità tal-lum. Tittara x'mentalità kien hemm dak iż-żmien. Dak iż-żmien il-mentalità kienet li l-mara kienet sottomessa lejn raġel. Kienet eċċezzjoni kbira dak iż-żmien li Rabbi ikollu in-nisa dixxipli tiegħu kienet xi ħaġa eċċezzjonali jew. Biex ngħidlek break into tradition, għax Rabbi qatt ma kien ikollu nisa jiġru u Ġesu Kristu kellu nisa anke dixxipli tiegħu. Li kienet tħobb ħafna l-Ġesu m'għandniex dubju li Ġesu kien iħobba wkoll bl-imħabba safja tal-iben ta' Alla m'għandniex l-ebda dubju. Kieku kien hemm xi relazzjoni partikolari iżjed minn hekk ma kienx tibqa' sigrita żgur. Għax aħna fil-Knisja Kattolika għandna din it-tradizzjoni qaddisa li fis-sigrit tal-qrar maħniex kapaċi nżommu sigrit. Irridu ngħidu li fi żmien Ġesu dawk in-nies li kienu jiddedikaw ħajjithom għall-istudju tal-liġi, ir-rabbini, ġifieri bħalma kien Ġesu, ħafna drabi kienu jibqgħu single biex niftehmu, kienu jdawru lilhom infushom b'ħafna nies oħra li jistudjaw il-liġi. Però hemm mistoqsija oħra interessanti li tinbed dwar Ġesu. Jekk dan kien bniedem bħalna f'kollox, allura kellu l-ġibdiet bħalna wkoll, kien jiffansja tfajliet pereżempju, kellu l-ġibdiet għas-sess pereżempju. It-teologa Dr. Nadja Delikata temmen li iva. Jina nimmaġina li iva u m'għandi l-ebda diffikultà biex nimmaġina hekk. Jina ma nistax nimmaġina raġel jew nimmaġina mara li m'għandhomx ġibdiet sesswali. Ma nistax nimmaġina raġel jew nimmaġina mara li ma jħossux il-biża li m'għandhomx ġuħ li ma. Jekk kien tassew bniedem bħalna f'kollox, jina nimmaġina li Ġesu wkoll kellu ġibdiet, inkluż ġibdiet sesswali. Jina naħseb il-problema tagħna hi li għandna din l-impressjoni li il-ġibdiet jisom minnhom infushom xi ħaġa ħażina, li ma nasibx li huwa l-każ. Jekk Alla fil-fatt joħloq kollox tajjeb, il-bniedem ma ħalqux bħala robot, il-bniedem ħalqu bl-affettività tiegħu, bis-sens tal-emozzjoni tiegħu. Issa, ovvjament l-emozzjonijiet jistgħu jiġru bina, l-emozzjonijiet mhux dejjem forsi jkollna attrazzjoni jew ġibda għal dak li huwa l-aħjar għalina. Jekk aħna ngħidu l-ġibdiet li anqluna għal passjonijiet diżordinati, ġifieri li waslu kadnub, Ġesu ma kellux il-ġibdiet diżordinati, kellu il-ġibdiet li għandu kull bniedem. Ma m'għandux it-tendenza lejn iż-żina, m'għandux dak li aħna imbagħtu minna ta' kuljum. Il-Vanġelu ma tantx jagħmel ċensura, ma jaħbix dettalji li jistgħu jkunu skabrużi kemm għad-dixxipli kemm għal Ġesu. Ġifieri l-intilef ta' 12 sena jgħidha l-Evanġelu ċabja, li r-rabja jgħidha wkoll. Bħalma il-Vanġeli ma ħbewx id-difetti u d-nubiet ta' Pietru ta' Ġuda, m'għandhom l-ebda interess jagħtuna storja differenti milli kienet. Xi ħaġa li wkoll tibqa' misteru hija x'ġara minn Ġesu sakemm għalaq 30 sena. Il-Vanġeli jieqfu jirrakkontaw l-istorja tal-ħajja ta' Ġesu meta jgħalaq 12 sena u jkompluha minn meta kellu 30. Fejn kien f'dak iż-żmien? X'kienet jagħmel? Trabba bħala bniedem li kien jaf xi ġifieri x-xogħol. L-ewwel insara kienu għadhom jożu sat-tieni seklu moħriet li għamel Ġesu. Li nafu dwar dan l-imbirek moħriet minn għarif ta' Knisja San Irenew
li kien mitla anke qed ngħidu fit-tielet seklu wara Kristu, kien mitla tal-insara tal-Palestina li wara il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu bdew jożu kull ma għamel li mgħallem. U kien jaf dan il-moħriet li kienu jożu għax għamlu l-mulej. Ġifieri jekk għamel moħriet kien jaf jaħdem mhux biss l-injam, imma anke jaf jaħdem fil-ħadit għax Giuseppi ma kienx biss il-mastru daxxa klassiku bħalma kien missieri jaħdem fl-injam dik l-expertise tiegħu, imma kien ukoll il-ħaddit tar-raħal, kien jidħol f'kull dar, kulħadd jafu, kulħadd jafdaħ, u kulħadd imur għandu meta jew inkisret mejda jew inkella xi siġġu. Ġesu kellu sena li tlaqgħu ħafna man-nies. L-aħħar ħaġa ddokumentata fit-tfulija ta' Ġesu ġrat meta kellu madwar 12 sena u għamu missieru tilfuh fit-tempju. Il-Vanġellu ta' San Luqa jgħid li sabuh 3 ijiem wara jiddiskuti mal-orrif tal-liġi. Lil Giuseppi u lil Marija jgħidilhom ma tafux li jien għandi nkun f'dar missieri, sa ovvjament it-tempju ma kienx id-dar ta' San Giusepp. Ġifieri dana ta' 12 sena għandu għarfien tal-missier tiegħu li hu fis-Smewwiet. Allura tqum mistoqsija oħra, jekk Ġesu kien bniedem bħalna, kif induna minnu? Kif induna li hu kien il-Messija? Biex nifmu li kienu kol wieħed minna u ma kienx Alla biss, naħseb li importanti li naċċettaw li bħalna ukoll bħala tifel, bħala żagħżugħ kienet jiżviluppa. Bħalma aħna forsi minn ċkunitna natu sens ta' x'inhuwa dak li probabbli għandna talent għalih, x'inhuwa dak li aħna kapaċi jkollna futur jekk nażlu dik il-linja fih. Naħseb dik probabbli kienet toħroġ anka f'Ġesu stess, però ma jfissirx li ta' tifel Ġesu innifsu kien diġà għaraf u minnu kompletament. Kien jaf xi ħaġa, aħna irridu wkoll nirrispettaw il-fatt li Ġesu jikber u jiżviluppa bħala bniedem normali. Imma ovvjament bħal kull storja ta' bniedem straordinarju hemm ukoll dawk is-sinjali ċari, dawk il-marki ċari. U din naraw anke f'ħajtna stess ħankunu onesti. Persuna li tiddeċiedi li iva din il-persuna li nixtieq ngħaddi l-kumplament ta' ħajti magħha, meta saret dik l-għażla, meta ltqajt mal-persuna l-ewwel darba, kien hemm mument ċar jew kienet xi ħaġa gradwali. Fih kien hemm dan is-sens qawwi li huwa ħaġa waħda mal-missier. Imma x'din x'kienet tfisser that awareness ta' din fil-fatt kif hu stess kapaċi jartikula bħala bniedem miegħu innifsu. Naħseb kienet ukoll xi ħaġa li żviluppat. U allura Ġesu kien jaf li se jqum mill-mewt? Jew kienet jieħu ċans bil-possibilità li jfallilu? Jekk Ġesu kien jaf li ħajqum, is-sens tal-mewt tiegħu tiġi kważi ċajta. Ma tieħux is-serjetà li din kienet tassew qatt ta' mħabba, qatt fejn tajt kollox. Aħna llum imdorrijin nilagħbu ħafna video games, right? U fil-video games aħna mmutu. Jina nkun qed nilab il-logħba u ta' spiss immut. Imma għalkemm nirrabja li mitt fil-video game naf li mbagħad nista' nkompli nilab il-logħba jew nieħu karattru ieħor jew nkella l-karattru jerġa' jqum mill-mewt. Il-ħajja ta' Ġesu Kristu u l-passjoni tiegħu u l-mewt tiegħu ma kienx video game. Bħala bniedem ma nistgħux noħdu lightly u ngħidlu u iva imma dan mhux Alla, ma jafx li fl-aħħar mill-aħħar kollox se jiġi tajjeb, ma kienitx u iva wara 3 ijiem nerġa' nqum. Naħseb kien hemm dan is-sens qawwi li hija mewt li hu għalkemm kien jafda kollox fil-missier. Bħala bniedem xorta ħass it-toqol li l-mewt hija l-aħħar kelma. Dwar kif Ġesu jidher ma nafu kważi xejn. Ritratti tiegħu ma jeżistux ovvjament u allura hemm ħafna teoriji differenti. Imma hemm relikwa waħda li tista' tiżvela ħafna. Il-liżar ta' Turin. Il-liżar ta' Turin huwa liżar twil 14 pied, magħmul minn għażel fin. Fuq dan il-liżar hemm misteru kbir. Immaġini ta' ġisem ta' bniedem mejjet minn quddiem u minn wara, twil kważi 6 piedi bix-xar twil sa' għonqu, mustaċċi u daqna. Żgur li f'dan il-liżar ġie mkeffen il-ġisem ta' raġel mejjet u ħafna jemnu li ir-raġel huwa Ġesu. Jekk huwa hu,
Dan ifisser li għandna ritratt pjuttost ċar ta' Ġesu innifsu. L-Arċisqof huwa wieħed minn dawk li jemmnu li huwa tiegħu. Kien twil ikbar mill-lut ta' żmienu, kien bniedem attraenti. U dal-waqt se nitkellmu ma' espert forensiku biex nippruvaw niskopru jekk il-liżar huwiex awtentiku jew le. Imma qabel ma nieqfu, Hector dis-sena lesta jaħdem monument ta' Kristu mejjed u staqsejnih dwaru. Basikament huwa x-xogħol tal-injam, b'ħafna nglettaturi, is-saqajl, għamilt il-fjuri fil-ġnub, l-anġli, 4 anġli li kienu bl-istrumenti, tajtilhom l-istrumenti u rġajt bnejt il-korp tagħhom. U l-iskopu li jinġar fuq l-ispalla ġifieri għax irridu jerfawh 4 min-nies. Qed nagħmlu propju biex flok ngħid lin-nies jiġu jaraw x'qed nagħmel. Jiena immur bih din id-darba għand in-nies, fis-sens li noħorġu fit-toroq ħalli kemm jista' jkun in-nies jarawh u jgħinhom jaħsbu għaliex naħseb illi anki l-aktar artist illi jagħmel l-affarijiet tiegħu sempliċiment biex ikun għamilhom b'mod artistiku biex jesprimi it-talent tiegħu ikun irid lin-nies b'xi mod jaħsbu. Kieku kellu jitfaċċaw wieħed illum Kristu llum satarjali, il-belt ġifieri, l-ustra kemm jgħajru jtoħ bissi. Tantu hekk meta ġejna s-sijunno, dejjem skont l-istorja, il-poplu dar kontrih. Il-poplu għażel ħallil floku. Mbagħad libsuh il-koruna bid-daqqiet, sa meta ikollok feriti fil-basla ta' rasek. Il-basla ta' rasek hija għandek highly vascularized, ġifieri għandek blood supply qawwija ħafna li tiela minn ġolon u ġifieri għandek blood supply qawwija ħafna u barra minn hekk l-iskalp, il-ġilda tar-ras għand mhux difett meta inti taqsama tirritraktja. Ġifieri tissepara minnha fuq, mhux bħal partijiet oħra tal-ġisem fejn taqta' jiġi ħdej xulxin. Fil-basla tar-ras tinġibet b'riżultat li inti iktar joħroġ dem, iktar titlef dem, għal ġifier meta libsuh il-kuruna tax-xewk u defsu f'rasu, kull ferita li nħolqot minħabba dan ix-xewk awtomatikament ikun qasam il-ġilda berraq l-istess ġilda u iktar ġab bleeding. Fil-Vanġelu għandna xena fejn Ġesu huwa disprezzat bħala miġnun. Meta imur quddiem Erodi, Pilatu jibatu għand Erodi u jlibsuh il-libsa tal-imġienen, il-libsa l-bajda. Ġesu f'dak il-ħin jiddeċidi li ma jitkellimx, jibqa' u jirrabja ħafna Erodi quddiem is-silenzju ta' Ġesu, ir-rifjut ta' Ġesu li jagħmel sinjal għaliex minn għalih Herodi li se juża l-Ġesu biex jagħmel xi spettaklu, Ġesu jibqa' siket u hemm minnhom Herodi jirrabja u jibgħatu lura. Ma Ġesu huwa disprezzat mill-kapijiet, mill-kbar tad-dinja ta' żmienu bħala miġnun totali. Din it-triq li għaddej minna hija it-triq tas-salib. Ġifieri dinja triq li minna Ġesu għadda bis-salib fi triqtu lejn il-Kalvarju. Hawnhekk qegħdin qisu xi 500 metru l-bot mill-Golgota, ġifieri l-post fejn Ġesu imbagħad issallab. Ġifieri jekk din hija vera, hawnhekk x'in wasal hawnhekk kien fadalu qisu nofs kilometru jimxi b'dak is-salib. Biswat li kien diġà qala Ġesu seta' miet f'din it-triq. U staqsejt lit-tabib, minn dak li nafu dwar dan ir-raġel, taħseb li kien bniedem f'saħħtu li kien jiflaħ għalija din? Naħseb li Ġesu kien raġel b'saħħtu. Kien jikol ikel Mediterranju. Fimti ġifieri l-iktar l-ikel tiegħu kien iktar bbażat dak iż-żmien, ġifieri naħseb frott, ħaxix, li nissuġġerixxu llum. Ħut meta anke tismaw ħobs u ħut u tismaw jitkellem u daqsxejn bejt, fimti ġifieri he was in the best of health. U kieku ngħidlek ma kienx jiflaħ aswad u jasal sas-salib li ma kienx in the best of health.
Naħseb li dak kien moment, wieħed mill-iktar momenti diffiċli ta' Ġesu fi triq tal-passjoni. Ma ninsux hemmhekk kien flagellat, il-flagellazzjoni jibsa ħafna, u naħseb kien persuna li qed jgħaddi mill-ħajja qed jgħaddi għall-mewt, ġifieri pratikament kien persuna li qed imut. Naħseb hemmhekk kien irrassenjat ħafna fil-mixja tiegħu. Tant naħseb kien irrassenjat u kien wasal fl-aħħar illi waqa', nsibu li waqa, u dik nara bħala mod li u ma kienx jiflaħ iktar u irrassenja ruħu. Il-tabib Dr. Deo de Battista jemmen li Ġesu waqa għaliex probabbilment waqgħetlu l-pressjoni f'daqqa. Waqt l-darbiet. U kienet jerfa dak il-ħin il-parti l-minduda tas-salib. Li kienet tiżen xi 40 kilos minduda u jitlaw biha. Dak kellu fl-opinjoni tiegħi kollu speċi ta' jgħidu la sinkopi. Tinżillek il-pressjoni, b'terminoloġija sempliċi. U tinżillu l-pressjoni għax kien, ħaġa kien ilu ma jiekol mill-ħamis fil-għaxija, mill-aħħar ċena. Mbagħad għadda lejl kollu ma raqgħatx, allura mbagħad ingħata swat, allura tistenna ġifieri telef ħafna dem bil-fors taqalu l-pressjoni bil-fors inevitabbli u mhux ta' xejn li il-ċenturjon li kien inkarigat li wassal li Ġesu għat-tislib mhux ta' xejn qabad li ċirinew jgħinu għax imbagħad l-interess tiegħu kien li jasal ħajjen fuq ħalli jkun jista' jsalbu. Ma rridux imut fi triq. Ir-Rumani kienu jsalbu nies bil-lant, speċjalment kull min jiftaħ ħalqu u jipprova jiġbed il-folol warajh. Il-mewt bis-salib kienet tingħata lill-ar nies. Ġesu Kristu ħaw l-ar mewta, kienet mewta kifra ħafna kifra. L-imsimer kienu jkunu bej wieħed ieħor xi 6 pulzieri. Dawn mhux ikunu ġodda fim, ġifieri jew taqlaħħom minn fuq slaleb li ssib hemmhekk, jew inkella li ssib mal-art hemmhekk kienu jerġgħu jużawhom. L-iktar tislib autentiku jinsab film kontroversjali li jismu The Last Temptation of Christ, fejn Kristu ġie msalla parwien bla ħwejjeġ kulħadd kien jiġi msalla parwien, kienet parti mill-umiljazzjoni. Kienu isamruhomlu at the wrist. Fil-pols. At the wrist. Huwa improbabbli li kienu fil-pala ta' idu, improbabbli għax jiċċarrat, ma tinti tella u mbagħad jiċċarrat, jgħaddi minn bejn il-laħam. Ma tinti sammar hemmhekk, dak il-nerv prinċipali li tolqot huwa il-median nerve u jkollok crushing tal-median nerve, jiġifieri da excruciating pain. Issa it-tismir tar-riġlej kien jiddependi fuq kemm għandek imsiemer available ukoll. Għax jekk inti għandek musmar wieħed available kont poġġi siq fuq siq u issammar siq fuq siq minn waħda l-oħra. Issa jekk inti għandek available, ġifieri jekk għandek żewġ imsiemer, jew kellha anki t-tul tal-imsiemer ma jkunx jippermetti, tista' jew issammar ir-riġlej mal-ġnub tal-wifqa, ġifieri is-saqaj, is-siq u l-oħra titfaħħom mal-ġemb tal-wifqa u sammar la ġemba, jekk minn ġo l-aksa. Jekk ma li jagħmel tip ta' uġieħ minn ġo l-aksa. Fil-waqt li l-oħra is-sammar fuq xulxin jgħaddi minn nervituri oħrajn, minn fuq il-dorsal aspect tal-pala tas-sieq. L-iskop ta' tismir tas-saqaj kien ħalli il-vittma jkun jista' jagħmel pressure, ħalli jiddendel, ħalli jkun jista' jieħu nnifs għax dik kienet parti mbagħad mill-crucifixion, jiġifieri li inti il-pazjent mbagħad biex kull darba wara li jsir daw jittellawh hemm fuq, biex kull darba li jieħu nnifs irid jiġbed fuq idejh, irid jiġbed litteralment fuq idejh fuq fejn għandu dak l-uġieħ kull darba biex jieħu nnifs. Għax jekk ma jitlax hekk biex jiġbed in-nifs, imut fgat. U jiġġielet man-nifs. Tiela u nieżel.
nutu dak u peress li huma kienu jkunu ħod minnhom anke ta' ċertu eta żgħira kien ikollhom album tkun għadha tajba l-intern tagħhom kien ikun għadu tajb il-fwiet kollox ikun allura kienu jdumu sakemm fl-aħħar jgħejjew jinżlu ma jitilgħux jmutu f'gati, ġifieri kienet waħda mill-ar mewt li setet il-bniedem jieħu. Il-ksur tas-saqaj isir biex jaġġel il-proċess. Ħalli il-vittma tmut iktar malaj. Issa fil-każ ta' Ġesu, Ġesu meta marru biex jiksru saqaj riġleħ, kien ġamejjed, raw li m'hemmx għalfej jiksru saqaj. Mbagħad hemmhekk is-soldat Ruman nifdu bil-lanza biex iserraħ moħħu li żgur miet Ġesu. Tilef ħafna dem, b'riżultat ta' tilef ħafna dem mar into heart failure, ġifri il-qalb ma kellix biżżejjed dem x'tippompja, tant ikun tilef dem li jkollok jgħidulu hypovolemic shock, jkollok formazzjoni ta' ilma kemm madwar il-pulmun kif ukoll madwar il-qalb, jgħidula effusion. Allora, meta daħħal il-lanza, ikun nifet il-pulmun, allura ħareġ dak l-ilma li jkun hemm madwar il-pulmun u jekk baqa' għaddej sal-qalb ukoll ikun neħħilu dak l-ilma. U mbagħad ħareġ id-demm. U t-tislib ġeneralment kien ikun fil-baxx, anzi l-biċċa kbira kien ikun fil-baxx, għax kienu jħallu l-ġisma din apparti żgħira mit-tislib, kienu jħallu l-ġisma imsalbin apposta biex imbagħad jiġu l-klieb u kienu jikluhom u jilaqulu bil-ġrieħi. Anki l-asafar kienu jiġu jiklu minnhom. Il-crows kien jiġi jiekol lill-vittma waqt li għadu fuq is-salib, jiġifieri jkollu għajnejh, jkollu l-biċċiet tal-laħam li jkollu b'riżultat ta' swat li jkun ikun għadu ħaj. Jekk inti ma jkollokx familjari tibqem sakemm tiġi fix-xejn. Ġili jagħmlu ġranet, il-Kristu kienu qatluh u tafawlu l-lanza għalkemm ovvjament jingħad li miet qabel għax kien il-festi tal-Għid u kien hemm il-kwistjoni tal-lut. Dan qatel for political reason. Anka fuq dak li għadu l-inkiteb fuq, għadżer sultan tal-lut. Iktar prova ċara minn dik li qatel for political reason jista' jkollok miktuba fil-Bibja. Terribli, kienet terribli. U kienet running off the mill, ġifieri li sallab il-xi ħadd. Fimt? Crucifixion, fimt? Jitlob lill-missier biex jaħfer lil min salbu u naħseb jiena jipprova jagħmilha ta' avukat. Fatti aħna ngħidulu wkoll l-avukat tagħna quddiem il-missier. U jgħid ma jafu jaqbes għalihom. Jiġifieri isib l-uniku biex ħalla ma jikkastigomx. Dik hija t-talba. Jiġifieri ħenna lihom ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Tagħtix każ. Aħfirilhom. Warajja għaw il-qofol ta' dak kollu li jemminu l-insara. F'dik il-knisja hemm wara, hemm il-post fejn Ġesu jingħad li ġie msallab, fejn jingħad li poġġeħ fil-qabar u ftit il-bogħod fejn jingħad illi qam mill-imwiet. Jekk u hekk allura diġrat x'imkien hawnhekk. Hemm mhux biss il-post fejn jingħad illi ġie mislub mas-salib u se nidħol hemmhekk biex narah, imma hemm ukoll il-post ftit metri l-bogħod fejn jingħad li Ġesu tniżżel mis-salib u tqiegħed mal-art u għatem l-irħama li jgħidu li Ġesu qiegħed fuqha u llum hija venerata minn ħafna nies u ftit il-bogħod hemm il-qabar. Il-qabar mhux biss fejn difnuh imma fejn jingħad li fit-tielet jum qam, ġifieri hawnhekk hawn il-post minn fejn bdiet il-fidi nisranija. Ġifieri jekk wieħed jemmen li Ġesu qam hawnhekk. Ftit metri l-bogħod minn hawn. Waqt li qegħdin hawn tkellimt ukoll ma' Ruben Gawċi li jgħix u jaħdem hawnhekk bħala rappreżentant ta' Malta fil-Palestina u jiltaqa' ma' ħafna Maltin li jiġu jaraw dawn il-postijiet. Naħseb jaffaxxinhom il-fatt illi Kristu mexa hawnhekk. Jiġifieri ġili saqsuni jisma' pereżempju ma fuq din l-art mexa, il-Via Dolorosa fuq hawnhekk waqa' u tinduna il-fatt illi hawnhekk kien Kristu. Il-fatt li minn hawn għadda. Hawn missu, tgħid imma minn hawn eżattament, u bagħad ovvjament hemm il-postijiet jiena fejn kien hemm is-salib pereżempju, eżattament hawn kien isaqsuk. Ħanieqfu għal ftit żgħira, dalwaqt se nisimgħu aktar stejjer ta' atturi li ħadmu l-parti ta' Ġesu. Xi stejjer huma tad-daħk,
imma oħrajn setgħu spiċċaw ħażin ħafna. Danna ġew biex jisamruni u meta fetħu meta middewni mal-art biex jisamruni, min kienet isammarni kalkula ħażin u daqqa enormi biex ta' parsijiet isammar il-musmar. Flok ikkalkula l-bot, ikkalkula u ħad li eżatt subajja. U n-nies jgħidu li raw ġismi jola u jinżel hekk. Imma qabel nieqfu ġej ma qalilna li jixtieq kieku jista' jissallab ta' vera. Iva, nissalla vera kieku jħalluni. Namela darba. Tagħmilha. Iva. Kieku Malta ma jħallux. Kieku jħalluni nissallab ta' veru darba, namela darba. Nipprova nersaq dejjem lejn ma tistax tersaq qatt, imma dejjem tipprova tersaq lejn l-uġieħ li ħass Ġesu Kristu. Meta f'Diċembru ta' 2013 ħadna l-aħbar li t-tifel kien diagnosed bil-kanser, inti tibda tara aswed biss. M'hemmx kulur ieħor. Għalija jien, with hindsight, Ġesu Kristu beda jaħdem minn dakinhar. Jien qudiem kont ngħid lin-nies meta kont nisma' b'xi ħadd li jew maradlu t-tifel, jew marditlu t-tifla, jew mietlu t-tifel, kont ngħid kieku nkun jien żgur ma nikkopjax. Imma titti granfa ma' xi ħaġa. U aħna granfajna mal-fidi. Aħna ma bdejniex nemmnu f'Ġesu Kristu u fil-Madonna dikinhar, dak kien vjaġġ. Morna qudiem ir-Redentur u għednilu qudiem iġbija tar-Redentur, għednilu dan salib il-wisq. Ejna nġorruh. Mhux neħħilna salib, ejna nġorruh, għax il-Kristu li aħna dejjem minna fih, anka qabel ma konna noħolmu minn dak li ħanaddu minnu, kien dejjem Ġesu Kristu li ġar is-salib. Għax Alla li nafu aħna, l-Alla li nemnu fuq aħna u Alla li ġarru s-salib. U xibatulek biex iġorru. Jiena meta t-siju tiegħi ġi mill-Albanija biex jagħmel il-funeral tat-tifel tiegħi, vjaġġa biex jagħmel ġast il-funeral, l-ewwel ħaġa li saqsejtu kif rajtu, qed qed li ħadd ikkonvinċini li Alla rid hekk, jien millu Matew. Allu lex Alla. Qedlu x'in-nies jgħidu li qegħdin. Alla żalla ħjar fjur, Alla ridu għalih, Alla għax tiflaħ ġor da salib ta' da salib. Qedlu jekk Alla u hekk jien millum ma nemmenx iktar f'Alla. Mhux sens. Mela Alla ħajbat li kitfal biex mirru funeral tagħhom f'ġieħ il-Qaddisini. L-ikbar ġieħ ta' dawn it-3 snin u 10 xhur. Mhux biss li tlifna t-tifel, imma li tara t-tifel ibati, iħares f'għajnejk, jgħidlek bajjejn u ma tistax. Partikolarment fl-aħħar ftit ġirani u fl-aħħar sigħat tal-ħajja tiegħu li taħares lejja u jgħidli bajjejni. Ma nistax. Dak stallet ifri hemmhekk nipprova nifhem ftit il-Madonna x'se tħasset iktar milli x'intawal it-tifel tagħha mejjed f'ħoġora. Imma x'se tħoss meta tara li t-tifel jiġi mżeblaħ, imsawwat, imsallab, maqtul, eċetera, u jien ma seta tagħmel xejn. Inti tħossok li tlift. Inti tħoss li tlift. Jiena is-sintomu li kelli jien propju jiena t-tifel miet m'għandna miegħi ġimmiet. M'għandna miegħi għadni s'issa nħoss l-aħħar heartbeat u l-aħħar nifs tiegħu t-tifel. Imma inti tkun tlift. Għax inti li mhix naturali li l-parent ma jsalvax it-tifel tiegħu fil-każ tiegħi u hija disfatta. Imma allura quddiem din id-batija bil-fors tistaqsi għalfejn wieħed irid ibati u għalfejn kellu jbati Ġesu. Dakin Alla ma setax isalvana bli ma mod irid. Hija disfatta tremenda, hija disfatta enormi u naħseb huwa normali li l-bniedem diffiċli biex id-disfatta u l-glorja jarom flimkien. Jekk aħna naħarsu lejn Alla u ngħidu li Alla jista' jagħmel kollox, jekk nibdew b'dik il-perċezzjoni ta' Alla huwa infinit, Alla jista' jagħmel kollox, Alla qisu Superman enormi. Qisu faċli jiġina f'moħħna li allura Alla seta' jsalfa bliema mod li jrid. Naħseb għalhekk importanti li nifmu allura dak li Alla qiegħed jikkomunika permezz ta' dak li jagħmel. Propju kif jgħid Kristu stess li m'hemmx imħabba akbar minn din li inti tagħti ħajtek għal dawk li tħobb. Id-batija
tirrifletti ir-realtà tagħna ta' bnedmin li rridu ma rridux dejjem tinkludi id-batija u allura joħroġ biċ-ċar dan is-sens li Alla jrid ikun magħna u jrid ikun magħna fid-djufija tagħna, irid ikun magħna f'dak li huwa l-iktar diffiċli f'ħajjitna, irid ikun magħna allura propju fid-batija anka l-iktar assurda tagħna. Dik ukoll Alla joħodha fuqu. U naħseb dak huwa is-sens li joħroġ allura mbagħad ta' trionf ta' riżoluzzjoni. Għax fir-riżoluzzjoni għandek imbagħad dan is-sens ta' tama qawwija li id-batija mhix l-aħħar kelma. Salvu Mallija bħal diversi persuni ma jemminx li jeżisti Alla. Għatbu se ngħid dal-event tal-għallu li ġad missieru baqatu biex jisir żibel biex jisalva għalina. Ma tagħmel sens għalija, dik hija mentalità barbara ħafna nies ma jirrealizzawx. Imma dawn meta qegħdin jitkellmu fuq il-kurċifissjoni qed jitkellmu fuq Alla li jrid id-demm biex jaħfer id-dnub. Does it make sense? Ma impruvaw irraġunaw b'dal mod. Josibu li raġunament ieħor li għamel sens biex jiġġustifika storja tal-waħx bħal di, storja abominevoli bħal di. Id-dispjaċini, imma jiena ma nafx min jista' jispjega jeli bitalina fuq isla għalfej. Tista' tgħidli għalfej? Hija xi ħaġa li aħna ma nistgħux nifhmuha, però ewwa San Pawl jgħid meta jitkellem fuq is-salib ewwa x'jgħid skandlu għall-Lut. Bluwa għall-pagani imma l dawk li jemnu hija salvazzjoni. U hekk irdu nħarsu lejh, ma nistgħux ngħidu għaliex Alla għażelek. Dik kienet fil-provvidenza tiegħu li tibatinna lill-ibnu li bati għalina. Il-fidi mhix xi ħaġa li tiġi naturali. Il-fidi hija deċiżjoni. Jiena nemmen b'saħħa li t-tifel qed jismani, qed jarani, ikun miegħi u għad nerġa' narah. Imma xered nemmen hekk u dik tagħtini li l-kuraġġ biex nibqa' dej. Imma minna nfissija weġa'. Waqt li kulħadd għajnejh fuq Ġesu fil-passjoni, hemm raġel ieħor f'din l-istorja u jinsab id-disprat. Ġuda għadu kemm bih lill-akbar ħabib tiegħu u jiddeċidi li jneħħi ħajtu bidejh. U minħabba fek, sal-lum Ġuda jibqa' l-aktar bniedem iġġudikat u mistmer f'din l-istorja kollha. Ġuda jirrealizza wkoll li huwa bih demm innoċenti. Hemm fit-traġedja ta' Ġuda hemm onestà kbira wkoll. Għaliex l-aħħar kliem li nafu li qal Ġuda hija lil qassisin il-kbar meta qalilhom jiena bet demm innoċenti. U tibda tistaqsi, tibda tgħid dal-bniedem kien minn dejjem il-miskin? Kien imwielet il-miskin? Għax li kieku ma kienxu li tradih il-Ġesu. X'kien jiġri? Kienu kien hemm ħadd ieħor? Kellu għażla fl-aħħar mill-aħħar jekk jitradix jew l-Ġesu? Kieku ma tradiħx u Ġesu ma mitx u ma qamx. Allora reliġjon kattolika miexejn. Ma kellux iċ-ċans li Ġesu jaraħ u jaħfirlu, kienet parti mill-istorja. Inqeda bi bniedem miskin. Taf, inti taf x'inhu jiġri, taf eżatt. Għandek is-saħħa kollha biex taffett tagħmilhom kif trid inti. Iġġalil da jittradixxi lit-tifel tiegħek biex l-umanità tibqa' tobodu għall-umru kollha. Does it make sense to you? Doesn't make sense to me. Jiġifieri Ġuda twieled biex jitradih. Dak kien il-pjan ta' Alla għal Ġuda. Alla salva lil kulħadd u lil Ġuda biss ma setax isalva. Fir-realtà ma nasibx li kien Ġuda biss li tradih. Pietru tradih ukoll. Id-differenza kbira bejn Ġuda u Pietru jekk xejn hija, fl-opinjoni tiegħi, li Ġuda qata' qalbu. Ġuda ma ċċettax il-mafra. Ġesu isejjaħlu anke bin it-telfien, imma jibqa' sal-aħħar jipprova jsalva lil Ġuda. U allura Ġuda ikkundanna lilu nnifsu. Tant irrealizza li għamel ħażin. Li daqqa laqqas biss jien den li nibqa' ngħix għall-iżball li għamilt. Min ħajamel suċidju ħafna drabi il-ħajja tant tkun diffiċli għalih. Illi ħostu ma jistax jikopja, ġiet kważi unbearable, jiġifieri hemm sofferenzi kbar. Hija wkoll ħafna drabi a cry for help ukoll, jiġifieri dak li jkun jixtieq għajnuna, forsi ma jkunx jaf kif jitlob l-għajnuna, jew forsi jkun talaba imma ma waslitx. Meta tkun fuq il-palk qed tagħmel karattru qed tħoss l-istess feelings, l-istess emozzjonijiet li qed tħoss il-persuna. Jiġifieri anki t-tonalità li tgħidhom li tajt l-Kristu
taf kif qed nitradih li qed imbusu dik il-famuża bewsa tat-tradiment. Jiena laqas itqanqan li ħafna emozzjoni differenti, ngħid l-istra. Vera tradejtu, I mean, xit sokket nagħmel. Tal-li qed inħadem, tkun libes ħarnes basikament minn taħt, kollok ganċ fuq onqok, ikun hemm siġra ta' vera tkun moħbija b'ħadida, baqsek titla' fuq platform tqabbad il-ganċ, insomma, u ġast tintalaq. Mort, jaqbadni l-bar ngħidha wkoll. Mort ġifieri ħanitaqla, ġifieri qed ngħidlek bil-mużika, eċetera, biss u daqshekk u ma niftakarx ġifieri for few split of a second qed ngħidlek, intlifni sensija, qed ngħidlek batt il-ponta ta' siqi jiena ndur fit-tallieqa, jisni ġejt naqaf tiegħi u daqshekk. U fil-fatt kien baqgħet li marka, ġifieri għadha tidher, għandi marka tat-tallieqa għax kien stira. Mbagħad kien hemm tabib ġifieri wara, ġifieri ġie jarani tabib, kien jagħtem fis-sala għax induraw li kienet reali. Ġuda niftakar meta tallaq kien tandaħal fil-parti li flok intelaq qabeż. U taf inti kollu l-armar u l-armar għafsulu mal-pulmuni u għata nifsu. U eżatt għalaqna il-park u niftakar tlajt niġri fuq il-park u għallejtu għek biex nuħu l-pis biex ma jqax fuq. Danna ġew biex jisamruni u meta fetħu, meta middewni mal-art biex jisamruni, min kienet jisammarni, kalkula ħażin u daqqa enormi biex ta' parsijiet jisammar il-musmar. Flok ikkalkula l-bot, ikkalkula u ħad li eżatt subajja. U n-nies jgħidu li raw ġismi jola u jinżel hekk. Jiena ma nafx xejn iżjed. Jiena 20 minutes wara sibt ruħi f'sakristija meta ġej f'sensija. Yes. Asnaf li daħluni ġewwa xejn. Waqfet, il-pageant waqfet. Insib tnejn minn nies li wara qalu li huma tobba, ħdejja, kombinazzjoni kienu qegħdin jaraw il-pageant, għax il-knisja kienet tkun imballata dak il-kobor kollu bin-nies weqfin fil-ġnub ta'. Wieħed minnhom tabib għalli għandek subajk miksur, għalli l-plej naħseb ħajjar tieqafa u le ma rridx. Insistejt, għattilhom le. Tilhom il-plej u issa wasalna fl-aħħar, il-plej titkompla. B'subajja miksur u ġieħ m'hemmx għalfejn ngħidlek u ġieħ kbir. Però kif spiċċat imbagħad malaj tafgħu li kutra fuqi, dritt f'karozza u għall-isptar. Tħallna l-isptar daw iż-żaża daħlu miegħi, konna xi 10 minn nies, insomma, f'daqqa waħda bdejna naraw nurses jiġru u dan bistriċer u dan imtet tiċċaqlax, imtet nimtet tal ġara, subajja ta' miksu, subaj, dak id-dem l-għandak ma' wiċċek u sidrek xinu. U kullħat infaqa jitħaq, li dak make-up, se kem spiegajni l-hom ġara ma ġara, kelli xabtet id-daħ. Daw la fajt iż-żar, tintlaqat xiklet daqqiet 4 tajbin. Dak li ftit ħin fuq is-salib, idaħlu lek il-kurra ta' xewk, ta' veru ġifieri, kont naqta xewk minn ġewwa, imma xorta. Daqqiet tieħu magħha darbhom dħalt u ħbat ras ma xi ħadd. Ġifieri fil-blackout, kont lebes bil-kurra ta' xewk, tweġġa. Ovvjament in-nies jassoċjawk mal-karattri li tagħmel fuq it-televiżjoni. Mbagħad kif f'daqqa waħda inti dert qudiemhom f'karattru totalment differenti, ovvjament ikun hemm min jibqa' sorpriż, ikun hemm min jibqa' ħares, ikun hemm min ma jkunx jista' jemmen ukoll. Però l-iktar da aneddotu żejr, l-iktar darba li niftakar li l-udjenza li kellna qudiemna li kienu tfal tal-iskola, ma setawx jaslu għal-konklużjoni li jiena dak il-ħin kont qed nagħmel il-parti ta' Ġesu u mhux il-parti li nagħmel fuq it-televiżjoni kienet fid-dram minnhom meta jiena kont qed nagħmel il-parti ta' Ġesu u Rainer Kassar li wkoll jinterpreta parti fuq it-televiżjoni miegħi fil-klassi, rajt kien qed jagħmel il-parti ta' Ġuda. Allura qudiemhom dawn it-tfal f'daqqa waħda għandhom dawn iż-żewġ karattri li jaraw fuq it-televiżjoni idaħquhom f'daqqa waħda għandhom dawn iż-żewġ karattri qed jagħmlu Ġesu u Ġuda. Il-bista barabba kont ġifieri ħana malga waħielek u seħbi li kemm hija Ruman qed lu
toħoġ qatatlu, aħna għatlu ħazib u tfal u ħajtlu, u għatat t-titħax. U kif ħarġi l-bib ta' knisja da Bormla, nħużem Bormla, nara ġiġtirjus minn għaw ġiġtirjus minn hemm, ġej spiru, kont li bez barabba, sa xitħaq. Jew darba minnom l-ewda tas salib li narfa, il-minduda dik tsokta siġra maqsum minn nofs, ġifieri tqil. Jaqa u kont ħanaqa l-ewwel darba, hekk kienet kont ħanaqa l-ewwel darba, l-ewwel waqa u nara tarbija għaddejja minn taħt bil-prem. Tarbija għaddejja fil-prem minn taħt eżatt ma jkun sanaqa u bil-fixla tfajt salib in-naħa l-oħra. U s-salib ġie fuq idejja u ġifieri faqar idejja kelli mor il-klinik. Li il-patibola, dik il-minduda li nserra wara rasi, libsu jedi bil-maqlub. Allura fejn tiħħukja, meta tlajt, ma setawx iħħukja u nijax kienet ma rasi. U xin tlajt, ma laħqux da jkun hemm xi ħadd li jorbotni bħolqa. Jaqbad il-ħabel tal-ħarnes u jorbot li mal-ħarnes tiegħi minn wara, minn ma jidher. Meta nisma' l-mużika jiena, tlajt, eċċetera, u mal-mużika ħanaqbes. Ma laħaqx rabatni da, ma rabatniex sew, bist u plaħ u bqajt niżel. U ġejt fuq il-knatan li kien hemm taħti, u qed ngħidlek ġifieri ma tallaqx Ġuda imma miet b'daqqa ġonqu. Attur partikolari kien jagħmel parti ta' Ġuda u dak kien jiddejjaq jagħmel il-parti bla xar, da ma kellux xar. Allura kien ikossu ktar komdu jagħmel parrokka. U ovvjament dana meta jiġi għattalliq kienu jqabdulu ħarnes għaw wara biex dan jintela kun hawn ħabbel u jidher li hu mallaq vera. U dan insomma qiegħed jiddispra kien vera jidħol fiha kien vera Ġuda tajjeb da ġifieri kien vera jidħol fil-parti u qed jibki u jien ma jistħoqlix li nibqa' ħajja x'intradejt li mallem tiegħi insomma. Jaqbad il-ħarnes, il-ganċ jaqbad mal-parrokka u meta jitgħallaq il-parrokka qed ferferaw fuqek. Wieħed minn daw li kienet jgħin hemmhekk iddeċida li l-Frosti niflok ixarrabhom fid-dem artifiċjali għamel żeba. Il-Frosti jkunu magħmulin minn foam jew whatever, so biex ma twerġex. Li ma għamilx huwa li ma tefaħħomx fl-ilma għall-għada, allura diż-żeba għadet. U kif qalajt l-ewwel daqtejn ngħid li qed naqla daqqiet kważi bil-ġebel, taf kif? Sena li għaddiet għamilt tal-Vallet Tajtin. U kienet proċessjoni twila ħafna. L-ewwel ħaġa li ġrali jien minn ħadd ma jaf, ksirt subajja it-tieni wieħed ta' saqajja dak il-ħin mal-art. Kien hemm maduma ftit olja u ma ndonajtx u bqajt għaddej sa sħaħ. Anke meta nsemmi qabadni l-Bart jiġifieri. Meta nkun fuq is-salib, jiġifieri meta Ġesu qiegħed fl-aħħar momenti tal-ħajja tiegħu, isni nħoss dak ix-xaħat li he is watching over me. Li ma l-immejja rasi dak il-feeling jisparixxi. Issa preżenza, isu xi ħadd qed jarak. Ħafna nies jiġu letteralment biex jaraw il xi ħadd jissawwat. Letteralment l-spettaklu u kemm ħajaqla u kemm ħajara dmija. Tibda tisma' l-kummenti tan-nies. Alla. Tieħ. Jien niftakar l-ewwel darba jew darbtejn li għamilta. Kif tal-assalib u għetlu fidejk il-nerħeru darba minnhom niftakar in-nies li joħorġu l-kuruna tar-Rosarju minn ġal basket. Letteralment. Llum il-ġurnata. Tarom taħtek bil-kafe, bil-pastizzi. Ma nafx. Dal-waqt se nippruvaw nifmu jekk l-akbar relikwa li għandha l-Knisja hix verament il-liżar ta' Kristu jew inkella invenzjoni falsa ta' xi ġenju li jgħix mijiet ta' snin ilu. Jitkellem l-espert forensiku Dr. Anthony Abela Medici. Imma qabel, Carlos irrakkontalna din l-istorja. Jien ġieli dħalt ġo dar ta' nies u nara ritratt tiegħi maqtuħ minn xi magażin imsallab b'xema qudiemu eżempju. Qed tifhem? U daqsxejn stramba l-ħaġa li tidħol għand in-nies u tħara. Qed tifhem din il-ħaġa. Allura tħoss ċertu responsabbiltà għax hemm nies hemm barra li għall-perjodu, l-perjodu tar-Randan, dilek jarawk bħala Kristu. Niftakar mhux biex inxebbali li nifsi ma' Robert Powell ta' Robert Powell kien qala wkoll. Din nistgħu nikkonfermaw li hija vera. Aħna tkellimna ma' Charles Patch, id-direttur maniġerjali tal-kumpanija li ġib il-films Malta, il-KRS, u rrakkontalna din l-istorja li kienet ġrat meta ġabu lil Robert Powell Malta fl-1979 għal premier tal-film Jesus of Nazareth. Sold out konna. Nies
naħseb laqwa premju li qatt kellna għaliex nies jistennew barra bil-barricade hemm kulħadd jistenna biex jara Robert Powell dieħed. U tħanna ħna jiġifieri u tlajna fuq l-stage biex nagħmlu l-intervista u kulħadd irid jitkellem minn Robert Powell u kulħadd biex jiffermalu. U f'daqqa waħda titla' mara avanzata. Għattilha sinjor x'int tagħmel fuq? Qalt li leħieħ għamil li pjaċir ħammissu. Għatta x'ilmet wis, għalt li il-dak li qed jagħmlu l-intervista, għalt li għamil li pjaċir ħammissu. Naħseb li riddat pissu għedit għamletu ġesu. Jena per eżempju rajt darba minnhom programm mwaħħal ma' biepaw bwix ta' Robert Powell għax kienu se jsiru xi eżerċizzji. Jena, da' Robert Powell, da' artista, bwix għana wix ta' Kristu. Santa normalment u. Jina stess, Carlos, jiena fuq is-sodda tiegħi għandi kwatru ta' Ġesu. Huwa Robert Powell bil-kurna tax-xewk. Ftit ġranet ilu, f'Pariġi, xi 7 ta' filgħaxija, il-Katedral ta' Notre Dame jieħu n-nar. F'temp ta' satejn, il-fjammi enormi jibbilgħu u jeqirdu din il-binja storika kważi għal kollox. Quddiem folol ta' nies iddisprati u aktar minn 400 pompieri li ma jistgħux ilaħqu man-nirien tiġġarraf l-ogħla parti tal-katedral. U ftit waraja jiġġarraf is-saqaf kollu. Fost il-ħafna affarijiet imprezzabbli miżmuma fil-katedral hemm dak li ħafna jemmnu li hu biċċa mis-salib ta' Ġesu u l-kuruna tax-xewk ta' Ġesu. 600 kilometru bogħod fi Franza stess, f'raħal jismu Chambéry, kważi 500 sena ilu. Nirien kbar jaħkmu l-katedral ta' Saint-Chapelle u kull ma hemm fih jibda jinqered. Fil-Knisja hemm l-aktar relikwa prezzjuża ta' Kristu fid-dinja, il-liżar. Il-liżar li ħafna jemmnu li hu il-liżar li kefnu lil Ġesu fih wara li niżluh mis-salib. Il-liżar dak iż-żmien kien imgeżwer, mitwi fuq xulxin u kien impoġġi ġo kaxxa tal-fidda li bin-nar parti minnhom inħallet u ħarqet parti mill-liżar. Fil-fatt għandu 4 kantunieri minnhom maħruqin. U baġeb ta' kulħadd dan l-liżar ma nħaraqx. Nħarqet parti żgħira minnhom ma baqa' sħiħ. Jiġifieri li qed ngħidlek jien jekk stess mhux xi ħaġa oriġinali, però tant kien hemm nies li urew devozzjoni lejh, llum il-ġurnata sar wieħed mill-iktar affarijiet importanti. Dakinhar irnexxilhom jidħlu jsalvaw il-liżar fil-ħin u ftit żmien wara ħaduh Turin fejn għadu hemm sal-lum u għalhekk jissejjaħ il-liżar ta' Turin. Il-liżar ta' Turin huwa biċċa drab magħmula minn għażel fin, twil 14 pied u huwa wieħed mill-akbar misteri fir-reliġjonijiet Kristjani għaliex fuqu hemm immarkat bid-demm forma ta' raġel mejjed, twil kważi 6 piedi li ħafna jemmnu li huwa Ġesu. Il-marki li hemm fuq u mbagħad bil-fors li dan il-liżar kellu bniedem ġo fih li għadda minn dawk l-affarijiet li għadda Kristu, ġifieri ġim sawwat, ġim sallab, ġim libbes ix-xewk u l-kustat tiegħu ġim infud blanza. L-istudji li saru fuq il-liżar jiżvelaw li r-raġel li hemm ġo fih laqat aktar minn 100 daqqa ta' frosta u kellu rkub teħ imbenġlin imma mhux miksurin u diversi sinjali li jaqblu eżatt ma' dak li huwa dokumentat li għadda minnu Kristu fil-Passjoni. Li kellu kuruna f'rasu, li kien wiċċ ta' bniedem li kellu d-daqna, wiċċ ta' bniedem li kellu il-mustaċċi, figura ta' bniedem li kien relativament twil bejn 5 piedi u 7 pulsieri sa 6 piedi u 2, kellu xar twil sa onqu u idejh kienu fuq il-grojn. Fuq il-grojn. U għandu markati il-żgur li hemm markat kien hemm il-lanza laqtitu ġo sider. L-immaġini li tidher fuq il-liżar minn dejjem kienet taġġeb ħafna nies, imma fl-1898 id-dinja qamet għal sorpriża ħafna ikbar li ħadd ma kien qed jistenna. Il-Knisja tat permess lil fotografu Secondo Pia biex jieħu xi ritratti tal-liżar. Meta ħal ewwel ritratt u mar jara n-negattiva, Pia jara quddiem għajnejh dak li qatt ma kien stenna. L-immaġini negattiva kienet tiżvela wiċċ li s'issa ħadd ma kien rah. Wiċċ ferm aktar ċar u mirqum minn dak li jidher fuq il-liżar. In-negattiva kienet ċar u probabbilment kienet ċar iżjed mill-lum.
1978 il-Knisja Kattolika tagħti permess lil 40 xjentist biex jistudjaw il-liżar. L-iskopu li jiddeterminaw jekk din l-immaġini hijiex impitra jew inkella mċabsa bid-demm. Jekk hija mpitra, allura jiżvelaw li dan il-liżar huwa fals. Isiru testijiet u jirriżulta li l-liżar mhu mċappas bl-ebda tip ta' żeba' jew kulur ieħor. Dak li hemm fuq il-liżar huwa demm. Dan kollu kompla jsaħħaħ il-fidi li dan il-liżar verament huwa l-liżar ta' Kristu. Imma l-akbar xokk għal kull min jemmen kien għadu ġej. 1988 il-Knisja tagħti permess li jitqasqsu 3 biċċiet żgħar mill-liżar biex jintbagħtu fi 3 universitajiet madwar id-dinja biex isirilhom it-test tal-carbon dating. Dawn it-testijiet jiddeterminaw kemm għandu żmien il-liżar. Wara satejn jargumentaw minn fejn l-aħjar li jqasqsu, jiddeċidu li jaqtaw biċċa żejra mit-tarf. Kien hemm persuna li kien il-koordinatur li qata 3 biċċiet żgħar mit-truf ta' di sindone, is-sagra sindone li żar ta' Kristu. Qata 3 biċċiet żgħar minn dat tarf u wiżnuhom. 6 xhur wara, fit-13 ta' Ottubru 1988, jiġu żvelati r-riżultati tal-carbon dating. U jirriżulta li l-liżar mhuwiex ġej minn żmien Kristu, imma sar mijiet ta' snin wara l-mewt ta' Kristu. Huma ddikjaraw li din it-tila mill-carbon dating hija dated minn 1260 sa 1390. Kien hemm ħafna problemi kbar għax allura ġied dak li żar kien manufatturat fil-Medjoevu u mhux il-liżar li effettivament poġġa fuq il-wiċċ fuq il-ġisem ta' Kristu. Il-Knisja Kattolika taċċetta dawn ir-riżultati u tiġri l-kelma li l-liżar huwa fake. Dan ifisser li xi ħadd immanifattura dan il-liżar fil-Medjoevu. Imma xorta baqgħet il-mistoqsija kif għamluh? it-teknoloġija ma kienx teżisti, laqas illum ma teżisti, kif nistgħu nittrasferixxu image ta' bniedem mejjed minn fuq il-ġisem tiegħu għal fuq l-iżgħar. Jifieri għalhekk hija għada stramba immens u għada en enigma li t-teknoloġija sal-lum għada mhix possibbli li tagħmilha, and yet tila mqiegħda u l-wiċċ hemm qiegħed. Dr. Abela Medici jara stramba wkoll minħabba li mhux normali li d-demm jifforma immaġini daqshekk preċiża. Id-demm ħajmarka. Il-ġisem innifsu mhux se jmarkalek. Kull fejn hemm demm, kull fejn hemm ħruġ ta' body fluids, anke araq, jista' jimmarkalek. Però mhux se jimmarkalek l-image kif diġà nstab, jiġifieri bil-daqna. Imma ftit żmien wara jibdew iqumu diversi mistoqsijiet fuq ir-riżultati tal-carbon dating. Huwa fatt magħruf li fl-ewwel sekli il-liżgħar kienu jġorruh fl-idejn u jaqbduh mit-trufijiet. Jista' jkun li s-samples kienu ikkontaminati bil-ħafna swaba li ġarrew il-liżgħar ma' żmien. U kien hemm oħra. Wara li l-liżgħar inħaraq fi Franza, xi sorijiet kienu raqqawh kif setgħu bid-drapp ieħor biex isewwuh. U allura ħafna nies bdew jistaqsu, jista' jkun li s-sample li ħadu għal carbon dating kienet minn dawn il-biċċiet il-ġodda? Is-sorijiet fi Franza kienu għamlu 14 il-biċċa żgħira ta' nisġiet separati li żiduhom triangolari f'dan il-liżgħar ta' Kristu fejn raqqawh. U 8 biċċiet oħra żgħar jerġa', jifieri kellu mill-inqas 22 biċċa separata ta' drappijiet li żdiedu minn dawn is-sorijiet around 1450 up to 1500 li allura dak il-biċċiet żguru ma dejted ta' dak il-perjodu u mhux qabel. Sewwa. Li allura seta' kien hemm kontaminazzjoni. Issa jekk il-min ħas sample tal-laboratorju tan-1988 ħax partijiet minn dawn il-biċċiet ukoll, allura għandek mixture ta' 2, dik ukoll hija possibilità ta' kontaminazzjoni, yes. Sa dan it-tant fuq il-liżgħar kienu nstabu traċċi ta' polin li ġej minn pjanta li tikber biss f'Ġerusalemm bejn Marzu u April. U hija pjanta ta' fjura li tagħmel il-fjuri u li tikber f'Ġerusalemm between March and April. F'Ġerusalemm biss u f'dak il-perjodu. L-istess polin instab fuq dak it-tila li hemm fil-Katedral ta' Spanja.
It-tila fil-Katedral ta' Spanja hija biċċa drab żgħira, kwadra, li hija maħsuba li tpoġġiet fuq il-wiċċ ta' Kristu meta tniżżel mis-salib. Kienet tradizzjoni ludija li lill-katavri dawrulhom din il-biċċa drab ma' rashom. U dika definitely it-trail tagħha jmur lura anke għas-sena 800. Jiġifieri u jidru li hemm korrespondenzi bejniethom. Il-forom ta' dem fuq il-Maktur ta' Spanja u l-Liżar ta' Turin jaqblu perfettament ma' xulxin. U id-dem fuq it-tnejn huwa l-istess. Dem AB li huwa l-aktar dem rari fid-dinja li għandhom biss 3% tan-nies. U l-Vanġeli mhux biss isemmu li Ġesu tkebbeb fl-Liżar fin, imma jindikaw ukoll li fil-qabar kien hemm aktar minn biċċa drab waħda. Meta l-apostli ta' Kristu daħlu fil-qabar ta' Kristu sabuh vojt, kien hemm din it-tila l-oħra wkoll li kienet fuq isa biċċa xkaffa żgħira f'dan il-qabar. U qiegħda dokumentata li kienet hemm jiġifieri. U allura l-mistoqsija tibqa'. Dan huwa verament il-Liżar ta' Kristu jew le? Hemm l-ebda evidenza xjentifika li mhuwiex. Laqqas hemm evidenza xjentifika propjament sissa li definitivament hu. Bħala Kristjan ngħid li għalija hija ġenwina. Bħala xjentist ma nistax ngħidha. Jiena għandi rispett kbir lejn ir-relikwja qaddisa tal-Liżar ta' Turin. Nimmellitiju. Mhux setet kienet. Dik hija l-Liżar ta' Ġesu. Dak huwa l-Liżar ta' Ġesu, dak id-dem ta' Ġesu, dik iġbija ta' Ġesu, dak Ġesu. Salvo Mallija ma jemminx, imma xorta jixtieq li l-Liżar huwa ta' Kristu? Kemm nixtieq? Kemm nixtieq istra? Onestament, jiena naf li jana naqra kontradizzjoni, naf li niset jgħidu da xjaf. Ta' ek, jew ek. Jiena ek u ek. Ma tistax tidħol f'kaxxa u tajdik il-verità. Di daqshekk. L-bqija da ma jeżistix. Le, jiena jaffaxxinani per eżempju il-Sagra Sindone. Ta' affaxxinani. Sissa ma għandna ebda spjegazzjoni tajba tagħha ġifieri. Ma nafux kif saret, di ma nafux kif saret. Jiena ma niskludi xejn. Jista' jkolli dan ngħidu isma' di veru li hija il-Liżar ta' raġel li miet fl-ewwel seklu. Still bi ebda prova li huwa il-Liżar ta' Kristu. Ma nafux li tiegħu żgur, ma nafux, assolutament ġifieri. Jien naħseb li m'hemm l-ebda mezz kif tipprova li mhuwiex tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar kollox jiddependi mill-fidi tal-persuna u jeżistu nies li fil-fidi raw u ħassew affarijiet li jidhru inspjegabbli. Kenny huwa wieħed minnhom. Forsi ħadd li dak għax inti paranoid. Jiena x-xema li nagħmel fuq il-qabar tat-tifel hija xema li ma ddumx ġimgħa, hija xema li ddum 5 ijiem. U nagħmel hekk purposely biex żgur immur iċ-ċimiterju jien. Ftit ilu xarejn ilu kon qegħdin imsifrin kolonn u għamlet ħafna borra u l-flight ġiet cancelled. Tlifna l-ajruplan tal-ħamis u ġejna l-ġimgħa Malta. U dak fisser illi il-kalkoli li kelli matematiku jien li ħan il-ħaq immur nibda l-ixxema l-ħamis filgħodu, il-ġimgħa filgħodu dak waqa'. Għax aħna ġejna l-ġimgħa tard u rrid timmur is-sibt qed mela l-qabar għall-ewwel darba f'sena u whatever u 3 xhur, da ħajkun intefa' l-qabar. U hekk għamilna u firix biex ħammur fuq iċ-ċimiterju fil-11 ta' bellejx indillandjajna il-ġimgħa u mort la ta' filgħodu is-sibt. U li t-tifel għetlu jekk inti veru tkun bijaj dejjem importanti li nġu nsib ix-xema biex ewlada u mur nsib ix-xema biex ewla qed nemnem kif naqbada fidejja Mark hekk ma temminnix naqbada fidejja u x-xema tintefa'. Darba ġeżiet qarat illi jekk il-mejtin ikunu miegħek fid-diqrata mhux m'hemm l-ebda proof xjentifika eċetera, meta l-mejtin ikunu miegħek ħafna drabi jitfgħu rixa kull fejn ikunu. Jekk minn meta mit it-tifel law mort 7 darbiet il-Greċja b'xogħol fl-Uganda partikolari, 7 darbiet nistambaħ bil-lejl nsib rixa fuq il-komodina. Fejn istanta ta' Ġerom. U
u anke għal nies li ma jemnux, Kristu jibqa' figura ta' ispirazzjoni kbira. Le, ħana, jina li huwa wieħed mill-eroj tiegħi, believe it or not, huwa wieħed mill-eroj tiegħi. Fil-fatt kiena ngħid bħal Garibaldi, jiena Ateo Nisrani. Jiena diddejjaqni ħafna pereżempju, għax kieku Kristu ma qamx, kieku ġajda San Pawl, kieku Kristu ma qamx mill-mewt, kull fidi tagħna ma tiswix. Ma tiswix. Iġifier dak id-diskors kollu, dak il-pritki kollha, dawk il-prinċipji kollha li huwa tajbin. Jina u li t-taqbess għall-lajra. Dak ġvir ma jeżistux, ħżina nistgħu narwhom, ta' kollox ma qamx mill-mewt. X'għandu x'jaqsa? Ovvjament ma jaqax kollox għas sempliċi raġuni li anka Ġesu minnu nnifsu bħala bniedem kien ta' eżempju, kien profetiku, għallem b'mod li huwa straordinarju. U dan naħseb huwa il-mod kif id-dinja li mhix nisranija tħares lejn Ġesu. Però ikonna nammettu li bħala nsara aħna ma nemnux sempliċiment f'Ġesu Kristu li kien miracle worker, jew f'Ġesu Kristu li kien għaref, jew f'Ġesu Kristu li kien sempliċiment qaddis bħalma huma qaddisa bnedmin oħra. Aħna nemmnu f'Ġesu Kristu li kien Alla u għax kien Alla qam mill-imwiet. Kieku Ġesu ma qamx mill-mewt jiena ħlejt ħajti u ħafna nies qabli warajja. Jiena nirringrazzja l-Alla għal din il-persważjoni li inti ma ġibiex bl-ebda studju imma hija grazzja kbira ta' din il-verità. Li Ġesu miet tassew u qam tassew. U Pawlu l-Appostu missiena għandu raġun. Kieku Ġesu Kristu ma qamx mill-imwiet, firħa il-fidi tagħkom. U aħna l-iżjed nies imsejkna. Għax inkunu ħlejna mhux biss ħafna ħin imma ħajjitna. U illum l-istorja ta' Ġesu tibqa' tirrepeti ruħha madwarna. Mawx nisa bħal Madonna li għandhom dururi l-istess illum. Mawx Ġuda ieħor fid-dinja li jitradixxi persuni oħra, speċjalment meta jkunu close tiegħek. Daw in-nies, il-personaġġi kollha għadhom jeżistu, kienu għadhom u jibqgħu jeżistu. L-istorja tirrepeti ruħha. Ħana għalek il-bejna għatew, pero ħana għalek inkwetat li nisbadaw xumur l-knistaj li t-tġenna. Għax jina għadiet inkwetat li għat jarmu ħaġa, pero ma t-podġu xej floka. Il-flus li nafu li daw il-valuri li għat impoġġu flok il-reġjon. Il-reġjon kalla ċuċati kbar taħħa u difetti enormi taħħa ġiviri. Imma għadu mpoġġu xaħġa oħra floka. Il-flus mumiex l-kbar, mumiex l-kbar raġuni għad-dizastri li għaw fid-dinja. Meta nanna ommi kienet tajt il-nanna taħħa kienet tajdilhom. Meta Ġesu meta nħolqu l-flus, Ġesu ħalaq l-akbar għadu tiegħu. 100% kien konvint 100% minn dak li qed jgħid, minn dak li qed jippreditka, minn dak li kien jemmen. Minn fejn ġiet din il-konvinzjoni, jekk kienx imnebħa minn hemm fuq għax kien ibnu, jekk kienx ġejja minn ġewwa minn ġofih, ma nafx minix il-bniedem li nista' nirrispondik. Imma din il-konvinzjoni waslitu biex dan kollu li qed ngħidu irnexxielu jagħmlu ħalla twemmin warajh li għadna nemmnu fih sal-lum.